Il-membru Malti fil-Qorti Ewropea tal-Awdituri Leo Brincat preżenta lill-Awditur Ġenerali Charles De Guara kopja tar-rapport annwali tal-Qorti Ewropea dan waqt żjara fl-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali it-tnejn filgħodu. Fid-diskors tiegħu Leo Brincat tenna li dan ir-rapport jixet il-kooperazzjoni li qed dejjem tissaħħaħ bejn Qorti Ewropea tal-Awdituri u l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Awditur, dan speċjalment fi żmien tal-pandemija u triq il quddiem issa li ħafna pajjiżi bdew ħerġin minn din il-kriżi. Fil-fatt Leo Brincat sostna kif dan iż-żmien preżenta sfidi ġodda partikolarment minħabba bżonn ta' aktar awditjar minħabba l-fondi Ewropej allokati mal-irkupru mill-pandemija. Il-pjan tal-kupru tal-Unjoni Ewropea nitkellem f'mod globali u żżid miegħu il-programm normali tal-infieq dak li għadu l-MFF il-Multi-Annual Financial Framework. Il-budget tal-Unjoni f'daqqa waħda irdoppja u tela għal 1.8 mhux biljon, 1.8 trillion. Meta inti tagħmel awditu tad-doppju tal-li kont tagħmel qabel, ovvjament ix-xogħol se jiżdiedlek. Min-naħa tiegħu l-Awditur Ġenerali Charles De Guara rrimarka l-isfidi tal-aħħar snin minħabba l-pandemija. Minkejja dan huwa magħna spjega kif l-uffiċċju wettaq rekord ta' ħidma li tkompli tassigura aktar governanza tajba f'pajjiżna. Bis-saħħa tan-nies tagħna nista' ngħid rħaqna l-audit pjan tagħna ta' ħidma tas-sena sħiħa, anzi kważi fit-2020 ħriġna iżjed audits minn snin ta' qabel. U dan kif diġà qed ngħid huwa mertu biss tal-istaff tagħna.